Irridu nkomplu napprezzaw il-ħaddiem Malti, il-ħaddiem tas-sena li huwa ta' valur kbir għal pajjiżna. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li jagħmel għand Formosa Bakery f'Ħall Qormi fejn matul l-impjegati preżenti bdew jispjegaw il-ħidma tagħhom u x-xogħol importanti li jwettqu ta' kuljum biex fuq l-imwejjed tagħna jasal ħobż frisk. Min-naħa tagħhom il-furnara spjegaw kif fi ġranet partikolari jagħmlu prodotti differenti briħa li żgur tiftaħlek l-aptit. Iżda min-naħa l-oħra huma qalu li x-xogħol iġib miegħu diversi sfidi fost l-oħrajn li mhux qed ikun hawn żgħażagħ li jidħlu għal din is-sena. F'kummenti ma' Net News Bernard Grech fakkar kif meta jkollok negozju u tkun taħdem minn stess fih dan iġib miegħu diversi sfidi. Huma s-sidien tan-negozju illi mhux biss allura jinvestu biex jtejbu l-makkinarju, jtejbu wkoll kif jaħdmu, imma wkoll dejjem jaħdmu biex jagħmlu aktar prodotti u prodotti dejjem aħjar il-ħaddiem illi għandu s-sena l-ħaddiem illi jinċentiva allura x-xogħol tiegħu stess. Nibqgħu bħala Partit Nazzjonalista mhux biss napprezzaw il-ħidma importanti tal-ħaddiem Malti, tal-ħaddiema kollha, imma wkoll nemmnu u napprezzaw ukoll l-entrepreneur ġifi dak il-persuna illi dejjem jara u joħlom kif se jivvinta x-xogħol, kif se jinvesti, kif se jkompli jdawwar ir-rota għalih imma wkoll jgħin bl-investiment privat tiegħu idawwar ir-rota tal-pajjiż. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien akkumpanjat mix-Shadow Minister Jerome Caruana Cilja u mill-Wip tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar. Net News tkellem ukoll ma' Joe Formosa li huwa wieħed mill-furnara li hu flimkien ma' ħutu ilhom jaħdmu f'dan il-forn għal kważi 40 sena. Formosa fisser li l-akbar sodisfazzjon għalih huwa li jara li l-klijenti kuntenti bil-prodotti li jixtru u li jerġgħu jiġu għal aktar. Dan negozju bdejna grazzi għal-omna illi minn dejjem l-ewwel nies mistina dejjem kien l-isptar, allura omna dejjem kienet tipprepara biex nipprepara x-xogħol biex niġu mill-iskola. X'niġu mill-iskola nsibu l-offa lesta biex immorru nbigħu ġar-flezzijiet, jiġifieri jien għandi 59 niftakarni dejjem f'da x-xogħol jiena. Waqt din iż-żjara l-furnara urew kif isiru numru ta' prodotti fosthom lottijiet, il-panini kif ukoll il-ħobża sliced, proċessu teknika li żgur issaħrek u tant li wieħed jibda japprezza aktar is-sena tal-furnara.